Fl-aħħar minn sensiela ta' attakki fuq ministri tal-Kabinett, il-Partit Nazzjonalista dar fuq il-Ministru Helena Dalli. Iżda f'konferenza tal-aħbarijiet li għamlu Ryan Kallus u Xarlo Bonnici il-ġimgħa filgħodu, l-attakk marilhom żmerġ. Ryan Kallus u Xarlo Bonnici allegaw li l-Ministru Helena Dalli u żewġa Patrick Dalli ħallew xogħol illegali jsir fuq il-proprjetà tagħhom fit-triq ir-Ramla Iż-Żejtun. Iżda fuq il-post kienu faċċjati bis-sit il-ġdid tal-proprjetà. Li żitt jinżittu u mhux Patrick jew Helen għal Jason Desira li diġà firma konvenju fuq din il-proprjetà fit-triq ir-Ramla Iż-Żejtun. Li żitt jinżit, mhux Patrick jew Helen. Għal xejn jiġifieri. Titfa' ħafna del fuq għal xejn, dik mhux tagħha. Jiġifieri titfa' ħafna del fuq Helen għal xejn. Ħafna del fuq għal xejn, dik mhux tagħha. Fl-aħħar jiem ingħad li fuq is-sit hemm xi xogħol mhux skont il-permess, għalkemm Desira jsostni li dawn huma affarijiet żgħar li għandhom ikunu regolati skont il-liġi. Fuq kollox Desira kjarifika l darba tnejn li x-xogħlijiet mhux qed isiru mill-Ministru jew żewġa. Li żitt jinżit, mhux Patrick jew Helen. Għal xejn jiġifieri.